il-gvern abbandunana. Din kienet id-dikjarazzjoni ta' numru ta' studenti il-li kienu prezenti waqt il-protesta fl-Emkast il-ġima fil protesta illi saret fid dawn ta' direttivi il-li għandhom la' lima minħabba li għadu mant laħak kollettiv ma' l-gvern. Prezenti kienem fost l-oħrajn il-deputat Bernis Bonello. Fost ċabċib mill istudenti prezenti, emma Brown rikfenek tenniet illi situazzjoni fl-Emkast illi ila għaddeja għal numru ta' snin e toħlo ansjeta u inċertezza fost l-studenti li ha spiegat illi li studenti spiċaw jisom pu pazzi fin din stadin situazzjoni, situazzjoni illi jettisra l-edukazzjoni tal istudenti minn min Din ta' fetwana li xlu vrħħġa me ta' konna s-sal assignments li jekonna mistoqsijiet l-letturi barra me klasi u u ma jisaw xe l-marki jekka għana għana tu ma jisaw xe u ma jistawx jajdunna l proċestana fl-akademja tagħna. Allura qegħdin mor l-iskola xejn. X'ana Muskat, studenta oħra tal-Emkast, appellat sabiex l-istudenti jibqgħu jipprotestaw għaliex l-istudenti huma l-preżentu u l-futur ta' dan il pajis Ija tenniet illi li studenti xebu jisimmu għediet illi ma jitwet ux minna I came to protest today because I feel like we're sick of all the empty promises that the government has been giving us. This should have been solved a really long time ago and we are sick of struggling and we're sick of our future being left in the dark because of the ignorance of our government. Intant, anka li studenti tal-emkast fil-musta ħarġu jiprotestaw. Blapel taħum ikun ujħet ċari li l-Gvern għandu jħan las li l-għan li ma sabiġdin il-situazzjoni tkun rizolta darba għaldejjem. L-għan li ma tal-emkast il-lom tlet-snin biftejm kollettiv skadut u għalek il Lemjuti implementat numru ta' direttivi lill-allema li fostom il-li ma jamlux kuntat ma' istudenti barra il-klassi u li ma jatux marki lill-istudenti.